Is-sistema li bija tiġi kkalkulata il-kola għandha tiġi riveduta dan sabiex iż-żieda għall-għoli tal-ħajja tkun verament tirrifletti l-bżonnijiet ta' dawk bidħul baxx, il-pensjonanti u dawk fi gruppi soċjali li qed jiffaċċjaw problemi biex jgħixu ħajja diċenti u biex bekk ikunu f'anqas riskju li jaqgħu fil-faqar. Din hija waħda minn diversi proposti li tressqu mill-Laqda tal-Pensjonanti bit-tħejja l-Baġit 2022. L-Laqda Nazzjonali tal-Pensjonanti qalet li s-sistema preżenti li tikkalkula l-għoli tal-ħajja fuq l-indiċi tal-prezzijiet ma tirriflettix il-vera sitwazzjoni tal-familji u l-anzjani. Għalhekk għandu jinstab metodu aktar effiċjenti, xi ħaġa li dwarha ilhom żmien twil jitkellmu anke l-imsieħba soċjali. L-Għaqda qed tipproponi wkoll li l-pensjoni minima nazzjonali tiżdied għal livell fejn persuna ma tibqax aktar f'riskju li taqa' fil-faqar, filwaqt li għandhom jiġu indirizzati id-diskrepanzi fil-pensjonijiet eżistenti. Fost id-diversi proposti li saru jissemma anke trasport pubbliku li dan għandu jkun b'xejn għal dawk il huma minn 60 sena l fuq.